Min hawn u ftit xhur oħra, il-faċċata tal-Kolleġġjat ta' Bażilika ta' Sant'Alina se tkun qed tieħu dera ġdida b'dawl ġdid b'investiment ta' aktar minn 400,000 euro fil-qalba ta' Birkirkara. Dan id-dawl se jkun qed jinxter kull filgħaxija. F'konferenza l-aħbarijiet fuq suntir tal-Knisja, l-Arċipried Don Luis Suban spjega li matul is-snin bdew jaraw li l-faċċata kellha bżonn dawl ġdid li jmur pari passu ma' żminijiet tal-lum. Fil-fatt, is-sistema tad-dawl li se tintuża waħda iktar effiċjenti u sostenibbli. Għedna mhux nagħmlu l-istess li kien hawn, imma xi ħaġa li iktar moderna, iktar tixraq għal żminijiet tal-lum u li tkun hybrid, jiġifieri tinxtel b'mod tradizzjonali fil-festa. U tinxtel fladjata matul is-sena kollha biex tkun tista' titgawda dawra tont mill-pubbliku. Iċ-ċermen tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija tenna li dan l-investiment se jkun qed joħloq żewġ destinazzjonijiet f'waħda għax mhux biss li t-turisti jistgħu jgawdu din il-bażilika bi storja rikka li tmur lura għas-seklu 18, però issa anke filgħaxija kull min jasal wasla sa Birkirkara se jkun jista' igawdi l-arkitettura tagħha b'aktar reqqa. L-Awtorità Maltija tat-Turiżmu se tkun verament qed toħloq żewġ destinazzjonijiet għall-istess prodott. Għax għandek destinazzjoni ta' matul il-ġurnata fejn wieħed jista' japprezza l-aspetti arkitettoniċi tal-faċċata tal-Knisja, però mbagħad filgħaxija bl-installazzjoni tad-dawl dawk l-aspetti ser ikunu aktar enfasizzati. Il-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo sostna li dan hu proġett li jixraq lil din il-Bażilika u lil Birkirkara. Waqt li qed ninvestu f'lokalitajiet li huma tradizzjonalment turistiċi mill-banda l-oħra qed ninvestu f'lokalitajiet oħra li rridu huma wkoll jibdew igawdu mill-ġid li qed jinħoloq mit-turiżmu. U t-turiżmu reliġjuż huwa niċċa partikolari ħafna illi qed tgħin lil pajjiżna ikompli jattira turisti anke matul ix-xhur tax-xitwa.